Ommi kella 6 tfal imma jien kont tal-isbal u ma somor xari bjond alla jaf minn ta' min kont imma ħjar li ma ngorx biex il-ħazim ma joktorx minn daqsek xejn ma naqasni it-siju ta' 6 snin babasni skużani ma kontx edukata l-kelma propja hija abbużata imma d-dar li f'dawajjat u ġilidot il-ġu u swat kompli analizzani lanqas tismani issa newi li l-kont x'għandi pirmli u l-ammont u għejli jekk mienu kwadru għax isir ma nafx ngħidux mitropija jew ġenetika ġo fija ma tantx enta dar l-ambjent ngħix imbessa kull mument lura bqajt anki l-iskola nimxi pass tal-Anna Kola kienu jgergru fuq l-imġiba u fejn kienu jafu dawk l-oġġiba u rabja dejjem qed tinġema ta' min mhux jagħti jinstema ta' 16 ġa kelli xorti naħli l-obstanar il-qorti kompli analizzani lanqas bis-7 tismani issa newi li l-kont x'għandi jimli u l-ammont u għejli jekk mienu kwadru għax isir tont għaluli naturali minu bħali jispiċċa kriminali raġun kellhom mhux bil-ftit għax rabbewni fit-taħwit issa xbajt nisma' l-paroli qisna qed nilabu noli xala l-maws minu dan Freud ejni u tlabla bli x'fin